Fir-residenza San Vincenz de Paul ġiet inaugurata magna ġdida tal-MRI, l-ewwel waħda fil-faċilità u s-sitt waħda fil-pajjiż, wara investiment ta' 1.8 miljun euro, inkluż fondi Ewropej. Waqt l-inaugurazzjoni l-ħamis filgħodu, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela spjega li d-Day Hospital f'San Vincenz diġà joffri diversi servizzi l pazjenti u issa tikompli saħħahom dan l-investiment li se jkun disponibbli kemm għar-residenti tal-faċilità kif ukoll għall-anzjani minn 60 sena l fuq. Tenna li fl-ewwel sena tal-operat ma' 5,000 persuna se jgawdu mis-servizzi ġdid li wkoll jagħmel parti mill-istraġija biex titnaqqas il-pressjoni tax-xogħol fuq l-Isptar Mater Dei waqt li jitjieb iż-żmien ta' stennija. Dan l-iskanner ovvjament ħajkun jaqdi l-popolazzjoni adulta older persons f'pajjiżna imma wkoll ir-residenti ġewwa San Vincenz de Paul huwa proġett li twassal fondi ta' l-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Zoppardi li spjega kif 1.7 miljun euro biex sar dan il-proġett huma fondi Ewropej li qed ikomplu jintużaw bl-aħjar mod għall-ġid tal-poplu Malti. Huwa eżempju ċar dwar il-mod diligenti li pajjiżna qed jonfoq il-fondi Ewropej illi permezz ta' eżempju bħal daw inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies u għall-mod kif dan il-programm ta' finanzjament se jkompli jsaħħaħ diversi setturi u llum qed niffokaw fuq il-qasam tas-saħħa. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Paula Rusgalia qal li l-proġett jirrappreżenta ħolma li saret realtà peress li dal-isptar qed ikompli jżid is-servizzi tiegħu lill-anzjani bl-ogħla teknoloġija. Minn barra hekk żied jgħid li l-baġit għal din is-sena diġà jalloka somma rekord għal San Vincenz de Paul waħdu u li din ukoll mistennija tiżdied b'xi 50 miljun euro oħra s-sena d-dieħla. L-impenn ċar u kontinwu mill-Gvern li jinvesti fl-aqwa kura għall-anzjani f'pajjiżna.